l-istorja ġiet maluqa u l-istor b'jonta l-askiet bħalajta ta' tarbija lil-ħajja donna b'dit ser tarani għal-dak li Fid mal-mura ta' kun fil-ħodu Nħares fajnej kudeja jirtodu Nimxu l-modija fejn nimsew kullu ġej Sim kun et nistenni Kull sekonda narraġuna tandur ma' nafsensi Nħares tritt fajnejja Ksift il-melodija U ktib ta' birbisima Fil-rima sen semmik Ħat kun taf kem sen naħseb fik Passi bħatta l-iljon, int l-maġiri u jien l-vapur Memxi mitlu f-bikna la-idru Senix, ħanix l-umbut maddija Xin l-bu il-mistija Għawmim l-imħabba u t-batija ċans biħed bis-silli, la-la-la-la Sen kun et nistenni Kull sekonda